Sħarriġ tal-Malta Today wera żieda fil-fiduċja fil-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fuq it-tnaqqis tal-kap tal-Oppożizzjoni u kap Nazzjonalista Bernard Grech. Is-sondaġġ jgħid ukoll li d-differenza bejn il-partiti politiċi ta' 1% li jfisser li l-Partit Nazzjonalista naqqas 10,000 vot fuq l-aħħar sħarriġ. Is-sondaġġ jgħid li l-1% distak u fil-marġini ta' żball li jfisser li ż-żewġ partiti jistgħu jinsabu minn fuq. L-istħarriġ juru wkoll li ħafna iżjed mill-elettorat jafdaw li l-Partit Laburista fil-Gvern imexxi l-finanzi tal-pajjiż milli l-Partit Nazzjonalista u l-budget kemm il ferm b'rating pożittiv ta' 3 minn 5. L-istess kiseb dan ir-rating il-Ministru tal-Finanzi. Il-maġġoranza ta' dawk li jgħidu li se jivvutaw lill Partit Nazzjonalista sostnew li m'għandhomx fiduċja fil-partit tagħhom fejn tidħol tmexxija tal-finanzi pubbliċi. Is-sondaġġ juri fiduċja fil-mexxej Laburista ta' 43.2% kontra l-25% tal-Kap Nazzjonalista. Mis-sondaġġ li sar qabel f'Settembru, Robert Abela żied b'0.6% filwaqt li Bernard Grech naqqas b'1.6% biex illum id-distak bejn iż-żewġ mexxejja huwa ta' 18%. Abela huwa fdat aktar minn Grech fost il-kategoriji kollha ta' età. Abela huwa ferm iżjed fdat minn Grech anke fost dawk li ma jridux jivvutaw. Fdat b'saħħa mill-votanti Laburisti b'98%. L-amministrazzjoni Abela fil-Gvern kisbet rating ta' 2.7 minn 5, żieda fuq is-sondaġġ ta' qabel. Bejn iż-żewġ partiti politiċi l-Partit Laburista kiseb 45.3%, żieda ta' 1.5% fuq is-sondaġġ ta' Settembru u l-Partit Nazzjonalista rreġistra 46.3%, tnaqqis ta' 2 punti perċentwali. Hawnhekk jingħad li l-Partit Laburista qed iżomm 69% tal-voti li kiseb fl-aħħar elezzjoni ġenerali kontra is-86% li qed iżomm il-Partit Nazzjonalista.